Wara li nhar l-erba' l-Gvern tilef żewġ voti fil-Parlament, opinjonisti ewlenin huma tal-fehma li s-sitwazzjoni politika fil-pajjiż hija diffiċli. Il-lecturer fl-Università ta' Malta Andrew Azzoppardi jgħid li l-Gvern ma jistax jibqa' għaddej kif inhu għaddej. Il-Gvern ma jistax ikompli jmexxi b'dan il-mod, jista' jkompli jitkaxkar ftit ieħor għaliex naturalment il-regolamenti biex ngħidlek parlamentari jippermettulu jagħmel hekk speċjalment jekk jagħti l-vot ta' fiduċja ta' nhar it-tnejn, però s-sitwazzjoni hija diffiċli f'ċerta sens hija drammatika wkoll. Andrew Azzoppardi qal li minħabba l-kriżi fil-Gvern temi ta' importanza għall-familja qed jitħallew fuq l-iskaffa. Sitwazzjoni li mhux qed tippermetti serħan tal-moħħ għan-nies. In-nies għandhom concern għal bread and butter issues tagħhom. Jiġifieri ir-realtà hi li n-nies iridu jkunu moħħhom mistrieħin mix-xogħol li jkunu jistgħu jkomplu jixtru, jistgħu jkomplu għaddejjem bil-ħajja tagħhom. Tal-istess fehma huwa l-opinjonista Godfrey Grima. Il-gvern mhux qed jgħaddi messaġġ lin-nies li huwa stabbli li qiegħed sod fuq saqajh. In-nies ibdew jgħixu ħajjithom mod normali. Irridu jkunu ċerti li l-gvern jagħtem u se jkompli u se jkollu problemi l-iktar minn nies tiegħu stess. Godfrey Grima jgħid li l-vot ta' fiduċja li l-Gvern se jitlob nhar it-tnejn li ġej mhuwiex is-soluzzjoni għall-instabbiltà fil-Gvern. Qisu gvern miexi bil-krozzi u kull darba qisu li tinkisillu saqajh jiġi dal-vot ta' fiduċja jagħmel biċċa stikma tiegħu. Godfrey Grima jgħid li l-Gvern li se vot ta' fiduċja aktar minn darba fl-aħħar xhur qed ikompli jitlef il-fiduċja tan-nies. Qal li jekk il-Prim Ministru ma jkunx kapaċi jagħti ċ-ċertezza li jista' jmexxi u jaf x'inhu jagħmel, ma jistax jiggarantixxi li jieħu l-aħjar deċiżjonijiet għal pajjiżna.